Il-pizzeriji jibqgħu ir-restoranti l-aktar favoriti fost il-Maltin, segwiti mill-pasta, filwaqt li ikel Ċiniż u ristoranti à la carte huma ferm iktar popolari minn ristoranti bi kċina Maltija. Dan skont stħarriġ tal-Malta Today li jirrifletti l-mod kif il-poplu Malti jiekol. L-istħarriġ wera kif wieħed minn kull 4 persuni f'Malta jiklu f'xi ristoranti darba f'ġimgħa jew iktar. L-iktar grupp ta' fejn dan huwa komuni huwa bejn in-nies ta' 35 u 54 sena fejn imbagħad il-frekwenza żżid għal wieħed minn kull 3 persuni. Meta mqabbel ma' stħarriġ simili li sar fl-2009, wieħed jinnota li l-kultura li wieħed joħroġ jiekol żdiedet mhux biss għax dawk li jieklu barra ta' spiss żdiedu, iżda anke għax naqsu sew dawk li rari jew qatt ma kielu f'restorant. L-istħarriġ jagħti ħarsa wkoll lejn min huma l-persuni li jieklu f'ristoranti darba f'ġimgħa jew iktar. Minn dawk li pparteċipaw fl-istħarriġ, irriżulta li l-managers u l-professjonisti huma l-aktar li jieklu f'ristoranti darba f'ġimgħa. Persuni mingħajr sena jew ma jaħdmux hija rari li jieklu barra u dawk b'sena jieklu inqas minn darba f'xahar f'xi ristorant. Bejn wieħed u ieħor kemm jonfqu? Il-maġġoranza li wieġbu għall-istħarriġ qalu li jonfqu bejn 11 euro u 20 euro, segwita minn dawk li wieġbu li jonfqu bejn 21 euro u 30 euro. Dwar jekk ir-ristoranti humiex ta' valur għall-flus, kienu ħafna li qalu li jiddependi li huma r-ristoranti.